Waqt żjara uffiċjali fl-Emirati Arab Magħquda, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borch iffirma numru ta' ftehimiet f'isem pajjiżna sabiex ikun hemm aktar kooperazzjoni fis-settur marittimu, kif ukoll fl-oqsma taż-żgħażagħ, tal-kultura u tal-isport. Dan l-iffirmar sar waqt laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Kooperazzjoni Internazzjonali tal-Emirati Arab Magħquda, ix-Xejk Abdullah bin Zayed Al Nahyan. Il-Ministru Ian Borch qal li l-ħidma bejn iż-żewġ naħat biex iseħħu dawn il-ftehimiet f'dawn l-oqsma bdiet waqt żjara li kien għamel fl-Emirati Arab Magħquda sentejn ilu. Huwa rrimarka li l-ftehimiet ikomplu jirriaffermaw ir-relazzjoni bilaterali b'saħħitha li teżisti bejn iż-żewġ pajjiżi, filwaqt li fakkar li din is-sena qed jiġi ċċelebrat il-50 anniversarju mill-bidu ta' relazzjonijiet diplomatiċi bilaterali. Tkellimna kif qed naħdmu flimkien bil-missjonijiet tagħna ġewwa New York, bir-rappreżentanzi permanenti tagħna ġewwa New York fejn hemmhekk it-tnejn li aħna bħalissa żewġ pajjiżi qed impoġġu fuq il-Kunsill tas-Sigurtà u allura kellna l-opportunità niddiskutu diversi konflitti u suġġett tas-sigurtà f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Il-Ministru Borch iltaqa' wkoll mal-Ministru għall-Ekonomija u l-Kummerċ tal-Emirati Arab Magħquda u ma tkellmu dwar aktar kummerċ bejn iż-żewġ naħat. U parti fejn il-negozjanti u l-kumpaniji Maltin jistgħu jippenetraw u jidħlu bl-esperjenza u s-suċċessi tagħhom. U allura naħsbu nistgħu nkunu parti minn dik il-viżjoni tal-iżvilupp il qegħdin jaraw hemm ukoll kooperazzjoni għaddejja bejn entitajiet governattivi.